Sibnija tistennina bħeġġa biex taqsam magħna l-esperjenza qalsa tagħha fil-ġlieda kontra l-marda tal-kanċer. B'kuraġġ ta' sur issiltet mal-marda x'kienet konvinta u riedet tibqa' mal-familja tagħha u tkompli tgawdiha. Minkejja l-uġigħ li kienet qed issofri u l-biża', Rita Vella ta' 62 sena ridet tibqa' ħajja lihom. Sentejn ilu kienet ċesta li kellha fil-frixa li ħaditha għand it-tabib l-ewwel darba li kien irriżultala li ma kienet xejn. Madankollu ftit żmien wara, telefonata mill-Isptar Mater Dei kienet informata li mit-testijiet li kienu sarula sabu li kellha kanċer fl-istonku. Minn hemm il-qudiem ħajjita kienet biss tela. Rita daqet il-kalvarju tad-dinja. Ħajjita u ta' dawk ta' madwara ma kienet qatt twartu żgħar. Bajnejha jowmu fid-dmuħ bla tlaqliq Rita rrakkuntatilna kif ħadet l-aħbar. Ħattafna bil-kbira bdejna ngħidilhom ħammut mhux ħanarakom iktar, bdejt ngħidilhom u l-ewwel jiena ma kontx naf li tfal ħajajdulhom, imma meta saru jafu li għandi hekk l-ewwel ma ċemplu t-tifla tiegħi u qalula l-mami għandna bżonn nkellmuha għax għandha kanser. U mbagħad sirt naf wara jiena fimt imma l-ewwel ma qalu t-tifla tiegħi. Mbagħad sirt naf li isma'ni għandha kanser għalli rridu naġlu kemm jista' jkun għalli. Għallax qiegħed dan għalli għallhom inti x'inkella ħadd gawdi il-familja. Flimkien ma' żewġa Peter u lieda u n-neputijiet bdiet vjaġġ li qarriba u ġaba wiċċ imbuċċ mal-mewt. Imbikma għaltinna li malli ħadet l-aħbar sabet għajnuna u appoġġ kbir mill-familja kollha li hija il-mimmi tajnejha. Sija min-naħa tar-raġel, sija min-naħa ta' ħuti u l-iktar l-iktar raġel u tfal. Ħaduha ħafna bi kbira. Li ġewħaw u bdew jgħidu li ma għamel kuraġġ, inġilidlu. Mbagħad kien hemm it-tifla għand li ma ħares lejn iż-żgħira tiegħi u t-tifel għalli ħares lejn it-tfal u għamel kuraġġ u ġilidlu. Il-kuraġġ nofs il-fejqan u Rita xejn ma kienet nieqsa minnu. Hija tkellmet magħna dwar iż-żmien li qattet dieħla u ħierġa l-isptar. Għandna sptar tajjeb, għandna biex niftaħru bih. Ħana jgħidlek, trid tgħaddi minn dawn l-affarijiet biex tkun taf kemm għandna sptar tajjeb, sija l-onkoloġi, daru miegħi. Min kollox għamlu miegħi għax jiena kont li nagħmel il-ġimgħa is-sibt u noħroġ il-ħadd ħabba l-kimo li kienu jtuni qawwi u vera daru miegħi. U mbagħad kont nieħu ieħor ma mhux kimo li ieħor jiswa ħafna flus biex iktar niġi u vera daru bija sija Mater Dei għax inkont Mater Dei wkoll qabel joperawni u sija l-onkoloġi. Rita Vella qattet 24 sena taħdem mill-qrib mal-anzjani. Minħabba l-kefrija tal-kanċer kienet ingħatat istruzzjonijiet mit-tobba li kellha tħalli din il-karriera li kienet tant tal-qalba. Fil-jum dinji tal-kanċer, kuntenta li rnexxiela tirbaħlu, kellha messaġġ għal dawk li bħalissa għaddejjin minn martirju bħalma għadditi. Ngħidilhom jagħmlu l-kuraġġ, għax jekk ma jagħmlux il-kuraġġ qed ngħidilhom il-verità ma jkun hemmx fejqan. Trid tagħmel il-kuraġġ, tobdi ir-regolamenti li jtuk hemmhekk, timxi magħhom, imma jekk tagħmel il-kuraġġ u tajtini rrid niġġielidlu, irrid niġġielidlu għax irid neqpa' ħajja. Ma nħossni li jekk tagħmel il-kuraġġ tfiq. Kliem ta' kuraġġ minn fom l-imġarrab li jiswa mitqlu deb u li jwennes lil kull min qiegħed f'nofs battalja mifluġ bil-marda tal-kanċer.